Waqt li l-votazzjoni għal-ħatra tal-karigi fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista se ssir fit-13 ta' Settembru fejn ukoll joħorġu riżultati ta' tali proċess, l-ewwel voti tad-delegati mistennija jintefgħu s-sibt ta' qabel 7 ta' Settembru bħala elezzjoni bikrija għal dawk li ma jkunux jistgħu jattendu fil-ġurnata skedata. Dawn l-elezzjonijiet iridu jsiru għal karigi ta' żewġ deputati mexxejja, President, Segretarju Internazzjonali u 12 membru ordinarju fl-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Dan hekk kif il-ħadd filgħodu għal żmien li t-tesserati tal-Partit Laburista setgħu jitfgħu isimhom għal xi waħda mill-karigi għajr dik għal deputat mexxej għall-Parlament li setet tiġi kontestata biss minn deputati eletti. Tkellimna ma' Brian Scicluna, chairperson tal-Kummissjoni Elettorali li kompla jispjega il-proċess. Il-Kommissjoni Elettorali ħatkun qed tippreżenta dawk in-nominazzjonijiet bir-rakkomandazzjonijiet tal-Eżekuttiv Nazzjonali. Minn hemmhekk imbagħad nibdew naħdmu għall-early voting li se jsir fis-7 ta' Settembru fejn dak li jkun biex jirreġistra jista' jibgħat jew email lill-kummissjoni@partitlaburista.org jew billi jmur iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Minn hemmhekk imbagħad nibdew naħdmu għall konferenza ġenerali u l-elezzjoni li ssir wara l-istess konferenza, waqt l-istess konferenza. Kif tagħlaq il-votazzjoni mbagħad isir il-proċess tas-soltu fejn ikollok il-kaxxi li jaslu minn Għawdex, tajjeb illi nsemmu li Għawdex il-votazzjoni ser tkun qed issir ukoll ġewwa ċ-ċentru ta' Sannat. Jaslu l-kaxxi minn Għawdex isir il-konsenjament, ir-rikonċiljazzjoni, mbagħad isir l-att dejjem skont l-ordni statutorja tal-irwoli u minn hemmhekk ovvjament joħroġ ir-riżultat u jitħabbar waqt il-plenarja tal-ħadd. Waqt li kien hemm biss persuna waħda li kienet qed tikkandida ruħha f'kull waħda minn 4 karigi differenti dawk ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament, deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit, Viċi President u Segretarju Organizzattiv, il-votazzjoni tad-deputati mexxejja xorta waħda trid issir il-votazzjoni. Għal dawn resqu isimhom biss Ian Borch u Alex Aġus Saliba rispettivament. Fil-kariga ta' Viċi President li rat nomina waħda tal-Lewis Gatt u dik tas Segretarju Organizzattiv li tefa' ismu William Lewis mhux se jkun hemm votazzjoni u żewġ persuni jinħattru fil-pożizzjoni b'mod awtomatiku. B'hekk id-delegati Laburisti se jkollhom jivvutaw għal 4 karigi amministrattivi u għal membri ordinarji tal-Eżekuttiv. Il-votazzjonijiet isiru fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun u fiċ-Ċentru Lokali Laburista f'Tasannat Għawdex fit-13 ta' Settembru. L-att tal-voti jsir dakinhar stess wara li tagħlaq il-votazzjoni. Kull min irid jivvota fl-elezzjoni bikrija tas-7 ta' Settembru irid jirreġistra sa nofsinhar ta' nhar il-ħamis 5 ta' Settembru. Il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista tiġi konkluża l-ħadd 15 ta' Settembru fost l-oħrajn b'diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela.